Sur President, l'hum se nivvotaw fuq żewġ liġijiet dwar id-drittijiet ta' persuni gay. Waħda dwar l-unjonijiet ċivili u waħda dwar emenda għall-Kostituzzjoni sabiex id-diskriminazzjoni għabbażi ta' orjentazzjoni sesswali tiġi projbita. Bil-permess tiegħek u tal-Kamra, se nagħti spjegazzjoni tal-vot tal-Oppożizzjoni dwar it-tnejn illi huma. Ħalli nibda bil-liġi li temenda l-Kostituzzjoni, li hija liġi illi tresqet minn din in-naħa tal-Kamra, mill-Oppożizzjoni stess. Jekk tgħaddi din il-liġi, Sur President, għall-ewwel darba, persuni gay se jkollhom protezzjoni fil-Kostituzzjoni tagħna. Konna aħna mill-Oppożizzjoni li ressaqna dan l-abbott sar irridu nibatu messaġġ ċar lill-persuni gay li għandu jkollhom protezzjoni mill-ogħla, mill-ogħla liġi fil-pajjiż, mill-Kostituzzjoni. Dan juri li l-Oppożizzjoni hija favur id-drittijiet tal-persuni gay. Ovvjament, aħna se nivvutaw favur din il-liġi. Ħalli nispjega issa il-vot tal-Oppożizzjoni dwar il-liġi dwar l-Unjonijiet ċivili. Sur President, kif taf, l-Oppożizzjoni ivvutat favur din il-liġi dwar l-Unjonijiet ċivili fl-ewwel qari u fit-tieni qari tagħha. Madankollu, kellna numru ta' proposti għal tibdil sabiex il-liġi tkun l-aħjar waħda possibbli. Dan għamilnieh fl-istadju ta' kumitat. Il-pożizzjoni tagħna hija din. L-Oppożizzjoni taqbel li għandha issir liġi sabiex għall-ewwel darba f'pajjiżna ikollna drittijiet lil koppji tal-istess sess. Iva, wasal iż-żmien f'pajjiżna li nagħmlu dan il-pass għaliex persuni gay huma parti integrali mis-soċjetà tagħna daqs kulħadd. Jekk xejn, jiena nħoss li hija ħasra li liġi dwar civil unions jew civil partnerships ma saritx qabel. Sur President, li kieku liġi tal-lum saret biss dwar is-civil unions, l-Oppożizzjoni kienet tivvota favur tagħha. U din il-liġi kienet tgħaddi b'mod unanimu. Kienet tkun xi ħaġa sabiħa kieku liġi bħal din għaddiet b'mod unanimu. Però din il-liġi mhijiex biss dwar l-Unjonijiet ċivili. Għall-gwadan politiku tiegħu, il-Gvern derlu li jdaħħal f'din il-liġi ħaġa li m'għandix taqsam ma' drittijiet ta' koppji gay. Fija daħħal l-adozzjoni ta' tfal minn koppji gay. U dwar dan l-Oppożizzjoni għandha riservi. U m'aħniex waħedna. 80% tal-poplu Malti u Għawċi għandhom l-istess riservi li għandna aħna. Għandna riservi għaliex l-adozzjoni mhijiex dritt tal-ġenituri la eterosessuali u lanqas omosessuali. L-adozzjoni hija kwistjoni ta' drittijiet ta' tfal li dejjem għandhom jiġu l-ewwel u qabel kollox. Għandna riservi għaliex l-adozzjoni messaġġiet indirizzata fil-liġi dwar l-adozzjoni u mhux fil-liġi dwar l-unjoni ċivili. L-adozzjoni u civil unions huma differenti u ma kellhomx jiġu mħawda fl-istess liġi. Fil-fatt, f'pajjiżi Ewropej oħra, iż-żewġ affarijiet inżammu separati u ma tħawdux flimkien. Għandna riservi, Sur President, mhux għaliex persuni gay mhumiex jew ma jistgħux ikunu ġenituri tajbin. Iżda għaliex il-Gvern bl-ebda mod ma ħejja lis-soċjetà Maltija għal dan il-pass. Mhux talli l-Gvern ma ħejjiex lis-soċjetà għal dan il-pass, talli kif hekk 80% tas-soċjetà qiegħda toġġezzjona għal dan il-pass. Kemm hija lesta soċjetà għal pass bħal dan jekk 80% tas-soċjetà ma tridix. U peress li hawn qed nitkellmu fuq id-drittijiet tat-tfal onorevoli Dalli u mhux fuq id-drittijiet tal-minoranzi, mhux għaqli li l-Gvern jibqa' dej qabel ma jkun ċert li l-interessi tat-tfal ikunu tassew garantiti. U aħna m'aħniex ċerti li l-interessi tat-tfal b'din il-liġi qegħdin ikunu garantiti.
Jaħasra, Sur President, li għanna gvern li jimxi b'dan il-mod. Li juża l-nies għal-gwadan politiku tiegħu. U li jippreferi il-firda milli l-aqda. Jaħasra. Għal dawn ir-raġunijiet, u nikkonkludi. Għal dawn ir-raġunijiet, Sur President, l-oppożizzjoni ma tistax tivvota favur din il-liġi. Iżda peress li aħna naqblu mal-parti tal-liġi fejn titratta l-Unjoni ċivili, bħala grupp parlamentari nazzjonalista mhux ser nivvutaw kontra u minflok sejrin nastjenu.